Inkontru, l-almanakk kulturali introduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Fil-Park Nazzjonali f'Taqali se jirritorna għat-tielet edizzjoni tiegħu il-VeganFest, ċelebrazzjoni b'mużika live u attivitajiet varji għall-familja kollha. Lejlet jum l-om, Villa Corinthia, l-avveniment The Cello 6 se joffri serata ta' mużika bis-sem ta' sitt violinċelisti u ikel imħejji mill-kok Francesco Mazzei. L-Ittri tal-Monsignur Dusina l-Kardinal Rebiba jirrakkontaw il-konflitti tiegħu mal-isqof ta' Malta Rojas, il-laxkezza morali fis-soċjetà Maltija u d-dixxiplina f'ira fost il-kleru f'Malta. L-evoluzzjoni tal-mużika Madrigal se tiġi ċelebrata waqt Madrigal Journey, kunċert bis-sem tal-KorMalta Ensemble.